Il-kandidata laburista l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew, Josian Kutajjar, appellat biex kulħadd jivvota lill-kandidati kollha tal-Partit Laburista biex minħammeċ isem pajjiżna ma jitħallix ikompli jagħmel il-ħsara. Tenniet li vot favur il-Partit Laburista ikun vot għal Malta u l-familji Maltin u Għawċin. L-iżgħar kandidata tal-Partit Laburista l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew innotat il-kampanja ta' gideb tal-Oppożizzjoni u kif hija mweġġa bl-imġiba tar-rappreżentanti nazzjonalisti fl-Ewropa. Sostniet li minflok naqgħu għal din in-negattività ikun aktar effettiv lill-Partit Laburista fil-Gvern jibqa' fukat u maqut biex jindirizza l-isfidi bl-aħjar mod. Josian Kutajjar appellat biex minflok niġu affettwati mill-gideb u l-ħsara li qed jagħmel ħadd ieħor jeħtieġ li naħsbu fuq il-ġid li sar, fuq ix-xogħlijiet li żdiedu fuq il-child care b'xejn u fuq il-miżuri għall-familji u benefiċċji għall-anzjani u persuni b'diżabilità. Hija temmetajt li l-fiduċja li jgawdi l-Partit Laburista fil-Gvern ġejja mill-fatt li dejjem ħadem bi pjan, da fil-waqt li jinsab viċin in-nies u jaraf l-isfidi li jmiss biex jindirizzhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.